Fissana taler de Samir Sabay. Filiosi veietinis of Jundiai, Adeine Beta San Paulo, Lewet Lediakni, Jewel Nat Fissana taler de Samia u Sebos Benin. Palissa Filios ta Jundiai, Anna Tminia u Dissein Diaco. Wara Sentein illiina Jaitau Palis of Ordna Isatash il Diaco. Għalek u għahda miċxol, u għed miċxol importanti għetija palis of uwa il-innu xsibna kompagni diakni u l-familji taħħum. Il-Knis fil-Brazil xisnin ilu għamil direttivi importanti ħafna fuq il-ħajja, il-preparazzjoni, il-servizz, il-pastorali ta' diakni. Umbagħad kull djoċ ta' Brazil fejn id-diakni u koll tipprova tagħmel il-direttivi bħal guidelines biex kull djorsi u koll tkun tista tagħti linja ċara kif għandhom jiġu preparati d-diakni u x'inhu x-xogħol tagħhom. Għaw pereżempju Warama fejn kont tisqof qabel għal seba' snin hemmhekk ukoll kien esperjenza sabiħa ħafna tad-diakonat permanenti. L-importanti li d-diaknu ikollu sejħa d-diakonat li sejħa tiġi minn Alla u li l-Knisja ikollha l-mezzi kollha biex kun tista tara din is-seħħa l-vokazzjoni u t-tejn dan il-kandidat biex isservi l-Knisja u l-umanità bħala diakonu. Il-preparazzjoni għal diakonat ġeneralment hija ta' 4-5 snin, jew teoloġija imma wkoll ikollhom ħafna preparazzjoni fil-pastorali u matul dan iż-żmien il-psikologu wkoll jaħdmu ħafna kemm mad-diakni kemm man-nisa tagħhom. Bħalis of nara tlesfid importanta ħafna li wieħed għandu jaħseb tajjeb qabel ma jkun hemm id-diakni fid-djorsi. L-ewwel sfidi li nara il-assissin il-kleru tad-djorsi jkunu lesti jaċċettaw id-diakni bħala aħwa fi Kristu illi l-assissin jagħtu importanza tax-xogħol li d-diakni jagħmlu fil-parroċċi u fil-komunitajiet. It-tieni sfida importanti li nara hija li kemm il-kandidat ta' diakonat kif ukoll il-familja tiegħu ikunu preparati tajjeb biex id-diaknu għalhekk ikun jista' jagħti is-servizz tiegħu bħala diaknu. U l-aħħar sfida li nara importanti ħafna x'inhu x-xogħol kif ngħid speċifiku, speċjali ta' diaknu. Ħafna drabu diaknu iktar jagħmel xogħol ta' ċelebrazzjoni fil-liturġija, mamudijiet, zwiċijiet, imma nafu illi xogħol l-aktar importanti prinċipa tad-diaknu huwa mal-fqar, mal-batuti u għal-karità soċjali. Nawgura il-Knisja ta' Malta illi tagħmel riflessjoni fuq id-diakonat u jekk Alla jrid ikollna d-diakni biex jafu is-servizz tagħhom lil Kristu kif ukoll lill-umanità. Inselli għalikom il-kol. Para sempre amigos, sim, se Deus quiser.